Kundanna ta' 10 snin ħabs għazza zuħ ta' 25 sena l-instabħati l-istupra l-kuġintu meta din kalla 10 snin. Hekk ġi konkluż il-każ wara ġimgħa sħiħa ta' xhieda fil-qorti kriminali preseduta mill-imħallef Consuelo Cherry Herrera. Id-difiża mmexxija mill-avukat Franco De Bono mistennija tippreżenta l-appell tagħha fuq dan il-ġuri il-ġimgħa d-dieħla. Diversi membri tal-familja ta' Żagħżugħ infaqgħu jibku hekk kif l-imħallef tagħti s-sentenza tagħha. Żagħżugħ li jismu ma jistax jixxandar biex tiġi protetta l-identità tal-vittma, instabħati wkoll li abbuża minn kuġintu fl-etajiet ta' bejn is-7 u l-14-il sena, kif ukoll b'korruzzjoni ta' minorenni f'ġuri li sar mingħajr ġurati. Fil-kummenti tagħha l-imħallef Consuelo Cherry Herrera qalet li ma kellix għalfejn ma temminx lill-vittma u sostniet li kienet qed tisprimi dieqa minħabba l-komportament ta' Żagħżugħ. Il-qorti damet satejn taqra s-sentenza bl-istqarijiet tal-vittma jiġu emnuti fit-totalità. Il-qofol tal-ġuri kien il-konferma tat-tifla tar-rapport li kienet għamlet lill-pulizija fejn qalet li kuġinuha kien stupra fil-washroom ta' residenza tan-nanna.